Għal diversi snin, il-qasam tal-ispazju u l-inġenerija kien meqjus bħala dinja l-bot minn Malta, dejjem iddominata minn pajjiżi kbar, universitajiet barranin u timijiet mimlijin riżorsi. Iżda l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna, rocket li kien kompletament żviluppat lokalment għadu kemm tnida wkoll b'suċċess fostna, grazzi għal tim ta' madwar 50 student universitarju Malti u Awċi tal-UOM Rocketry. Fl-aħħar jiem, fl-akwati ta' Pembroke, dan ir-rocket ġie sparat fil-preżenza anke ta' numru ta' dilettanti u issa se jkunu qed jikkompetu ma' timmijiet oħrajn Ewropej. Il-protagonisti kienu studenti żgħażagħ fil-bidu tal-vjaġġ akademiku tagħhom li ddeċidew li jmorru lil hinn minn dak li hu mistenni minnhom. L-ewwel darba lina u għal Malta, jiġifieri minn hawn affarijiet tajbin biss żgur li affarijiet tajbin biss se joħorġu minnha. Bl-appoġġ ta' Xjenza Malta, il-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, it-tim Malti rnexxielu jaqgħad tarfin akademiku ma' ħiliet prattiċi biex jinħoloq tali proġett, iżda wkoll poġġa lil Malta fuq il-mappa tal-inġenerija spazjali. Dan l-ewwel rocket Malti hu prova li b'viżjoni, kollaborazzjoni u passjoni il-ħolm jista' verament